Ras ir-Randan jagħti biddu għal perjodu ta' 40 jum, propju l-istess tul ta' żmien kemm għamel Ġesu Kristu fid-deżert. Bir-Randan ikun meqjus bħala żmien ta' penitenza u riflessjoni. Ir-Randan għandu marbut miegħu ħafna riti u tradizzjonijiet, fosthom l-irmiet li jitpoġġa fl-ewwel jum tar-Randan u l-eżerċizzji li jkunu qed isiru f'dan iż-żmien tas-sena. Net News tkellem ma' Fader Ruben Mikallef, il-kappillan tal-parroċċa ta' San Pietru f'Birzebbuġa, fejn magħna qasam il-ħsibiet tiegħu dwar is-sinifikat tal-erba' tal-irmiet u l-perjodu tar-Randan. Llum huwa ras ir-Randan nibdew dawn l-40 jum kif qed issemmi tajjeb inti. Mela f'dawn l-40 jum in-nisrani huwa mistieden biex iħejji lilu nnifsu għal xiex, għall-festa tal-Għid. Issa bliema mod billi l-ewwel nett il-Knisja tagħmlilna sejħa biex nidħlu fina nfusna u narfu x'inhuma dawk l-affarijiet li lilna din ibeduna mill-imħabba ta' Alla u mill-imħabba lejn l-oħrajn. Pereżempju, li wieħed isib mument ta' riflessjoni, jieqaf, jaħseb u jgħid x'ista' nagħmel aħjar fil-ħajja tiegħi. Marbut ma' dan hemm is-sens tat-talb. Allura proprju dawn l-40 jum nistgħu aħna nimxu fihom billi nħeġġu lill-Kattoliċi biex jitolbu aktar, isibu aktar ħin tal-personali permezz tal-kelma tal-Alla u ċ-ċelebrazzjoni ma' speċjali tal-Qudiesa. Fil-fatt, dan huwa żmien li fih bosta nsara jsumu minn xi affarijiet bħala forma ta' penitenza biex bekk jifhmu aħjar it-tbatijiet li għadda minnhom Ġesu fid-deżert. Apparti li aħna niċċaħdu minn dawn l-affarijiet li huma materjali u affarijiet tal-ikel, illi nitalmu nikkontrollaw pereżempju il-mod kif nitħattu fuq l-oħrajn. Nitalmu nikkontrollaw is-sens tar-rabja tagħna. Nitalmu nikkontrollaw is-sens tal-ġudizzji. Nitalmu nkunu aktar miftuħin u nkunu altruisti għal bżonnijiet ta' ħaddieħor, li nkunu aktar ġenerużi, li nagħtu s-sem tagħna fis-soċjetà b'mod nisrani. Tifej isemmi diversi affarijiet li mhux biex jieħdu post dawn l-affarijiet imma biex jagħti aktar sinifikat ta' kif in-nisrani ħajjikber f'din il-mixja ta' fidi. F'dawn iż-żminijiet ta' preparazzjoni jsiru wkoll bosta eżerċizzji reliġjużi sabiex dejjem aktar iresqu lill-insara lejn l-imħabba ta' Ġesu. L-eżerċizzji din hemmhekk biex lilna jgħinuna neżaminaw il-mixja tal-fidi tagħna fiex waslet. Fil-fatt ikun hemm diversi temi, jista' jkun wieħed jieħu l-aspett bibliku ta' ċertu suġġetti, wieħed jista' jieħu l-aspett morali ta' kif għandi nġib ruħi, hemm diversi kategoriji li wieħed jista' jenfasizza waqt l-eżerċizzi, imma l-għan tagħhom primarjament huwa li jiena jkolli ċans nirrifletti fuq ħajti u nieqaf. Imma mbagħad nagħmel għażla u deċiżjoni x'nista' nagħmel aħjar fil-ħajja. Li kull wieħed u waħda minnha l-koll kemm aħna għandna x'nimxu l-qudiem. Fader Ruben għalaq billi saħaq fuq l-importanza li n-nisrani jersaq u jattendi għal ċelebrazzjonijiet tar-Randan, ċelebrazzjonijiet li huma l-qofol ta' dawn iż-żminijiet qaddisa. Jekk qegħdin nagħtu din l-importanza fil-mixja tal-fidi, mingħajr ma tistax titlef dawn il-ġranet qaddisa, mhux speċjali l-ġimgħa mqazza, li tkun preżenti fil-komunità għaliex il-mixja mhux qed tagħmilha waħdek u flimkien mal-komunità tgħix il-passjoni, il-mewt u l-awment tal-mulej. Fejn aħna niġġeddu flimkien bħala komunità. Imma ovvjament wieħed jagħmel din l-għażla li bħala nisrani jkun flimkien mal-komunità biex jiċċelebra dan l-iktar mument importanti fil-storja tal-fidi tagħna. Matthew Polidano għal Net News.